Għal dal-boħra, il-gżira tat-tliet inklassifikat mal-aqwa mid-destinazzjoni sostenibbli turistika fid-dinja. Dan wara li d-Direttorat tat-Turiżmu u l-Iżvilupp Ekonomiku fih dan il-Ministeru Għawdex tefa' n-nomina għal dan il-premju. Dwar din l-aħbar il-Ministru Għawdex Clint Camilleri spjega kif dan ir-riżultat jagħti l-kuraġġ u jħeġġeġ aktar ħidma f'kull qasam, b'mod speċjali fis-settur turistiku. Iżid jgħid bi kburija li s-sbuħija naturali ta' Għawdex kif ukoll il-ħidma tal-Gvern huma fatturi li jkomplu jattiraw it-turisti. Min-naħa tiegħu id-Direttur tat-Turiżmu u l-Iżvilupp Ekonomiku fih dan il-Ministeru Għawdex, Ronald Sultana, spjega l-kriterji li ssodisfat il-gżira Għawdxija li jinkludu fost l-oħrajn in-natura, il-kultura u l-ospitalità. Il-Ministru Camilleri żied jgħid li s-settur turistiku baqa' jikber u jissaħħaħ permezz ta' diversi skemi ta' finanzjament mill-Ministeru Għawdex. Fosthom sema skemi marbuta ma' niċeġ partikolari mis-settur turistiku fejn operaturi turistiċi jkunu jistgħu jippromovu lil Għawdex lil hinn minn xtutna.